Ftit sigħat wara li d-delegati tal-Partit Laburista eleġġew deputat mexxej ġdid, spikka d-diskorsi ta' għaqda ta' 3 kandidati li kkontestaw għall-kariga. Il-koll uraw il-ħeġġa li jkomplu jsaħħu l-Partit Laburista. Id-deputat mexxej ġdid Chris Cardona sostna li rebħa ma kienx tiegħu imma tal-Partit Laburista li jrid jissaħħaħ. Żgur illi għandna nkollna viżjoni ċara ta' kif il-Partit Laburista għandu ikun illum bħala partit modern, partit rilevanti. Bilna żgur illi mingħajr il-Partit Laburista ma jistax ikollok gvern b'saħħtu jekk ma jkollokx partit b'saħħtu. U qbilna wkoll illi jitla min jitla f'din il-kariga nagħmlu kif għamel il-Prim Ministru 8 snin ilu u ninvolvu l-kandidati l-oħra biex nibqgħu tim wieħed, tim kompatt, tim baqut u ma nitilfu lil ħadd. Iddeskriva s-sem tad-delegati fl-elezzjoni bħala turija ċara tal-appoġġ tagħhom lejn il-gvern u għalhekk se jaħdem biex jinbnew il-pontijiet. Il-Ministru Owen Bonnici tenna li l-elezzjoni kienet prova ċara tal-għaqda fih dan il-partit u bħala Ministru fih dan Gvern Laburista se jibqa' jaħdem biex ikompli jbiddel lill-pajjiż. Qegħdin jirnexxinna nwettqu dak li wedna fil-manifest elettorali Malta tagħna l-koll. Dan qed nagħmluh b'suċċess u jiena konvint li jekk nibqgħu maqudin, jekk nibqgħu forza waħda, jekk nibqgħu pon wieħed, jekk nagħmlu bħalma għamilna fl-aħħar jiem fejn urejna l-għaqda li hawn fil-partit. Fejn urejna illi l-għaqda li l-partit tant inħobbu mhux bis-slogan imma nwettquha fil-prattika. L-avukat Stefan Zrinzot Soppardi sostna li se jibqa' jagħti sem attiv partit li ma jibżax iressaq l-idejat tiegħu, partit li jrid ibiddel lil pajjiżna. Dejjem ħdimt bl-enerġija kollha tiegħi, bid-dedikazzjoni kollha tiegħi, bid-determinazzjoni biex nara l-partit jimxi l-qudiem. Mill-ġdid jien qiegħed hawnhekk għad-dispożizzjoni tal-partit, għad-dispożizzjoni tal-mexxej, tad-deputat mexxej, tat-tmexxija kollha tal-partit biex inkompli nservi fih dan il-Partit Laburista.